jew inches li tlabniha, jew inkella fl-opinjoni tiegħi u tal-coaches l-oħra ta' In Your Better Life rajna li fil-before and after tagħha kellha bidla biżżejjed sinifikanti għal dawk is-siġġimat li għadha kemm għamlet tal-imod li naħsbuha bħala waħda mill-winners. Tajjeb, ikollok qegħdin naqra. Monik, inti qabel ma applikajt issa. X'waslek biex tgħid għandi bżonn nibdel xi ħaġa. X'kienu l-affarijiet li xtaqt tibdel u għalfejn? Mela, bażikament xtaqt inbidel id-dera tiegħi għalfejn. Jiena wara li kelli tifla jisib bqajt tqila. U jiena m'iniex mdorrija b'dik it-tip ta' fiżik u qed li ma jistax ikun nagħmel xi ħaġa. Issa bejn kelli problemi u affarijiet oħra qed immissa il-problemi li nsolvuhom u issa qed naħseb għalija nifsi. Issa l-problemi li kienu għalija f'saħħti ġifieri ma stajtx nagħmel eżerċizzju daqshekk faċilment. Imma bis-saħħa ta' persuna li rajt li rnexxiela mhux ħaseb jismi. Li rnexxiela qed why won't I give it a try? U hekk għamilt. Bażikament, so on and so forth. Mela, issa, ikollok taqsam daqsxejn l-esperjenza tiegħek inti. Once li deċidiet tibda l-programm, qabel xejn ħedilna wkoll għalfejn għażilt dan il-programm mhux forsi alternattivi oħrajn, forsi xi prodotti jew xi sistemi differenti. Mela u fejn għażilt dan il-programm u forsi xogħġbok dal-programm il ħassejtu billi jgħinek. Mela, bażikament bħala programm diġà kelli idea żgħira ta' x'joffrux ma joffrix, so kont diġà aktar konvinta għal xiex kont jiena tieħla, so ovvjament ħalta liha. U naf jiena bħala persuna kemm determinata. So jekk jiena ngħid qed nagħmel xi ħaġa, ma nagħmilha u rrid nasal għalija. Dika jiena, ma tantx il-bidu ma kienx faċli. Jiena tibda persuna hija ħobbni wara ħafna ġejjien, ħaxix ma naf xejn, ġifra li jaqta' qalbu ma jikolx ħaxix, you can still do it. Illi bdejt ma jina li possibbli ħassir, pero jina nipprova. U hekk għamilt. Għamil disciplina bejn nifsi, u ddeċidejt illi. Illi mmorru għalija. Mhix għalija. Għażilt dan il-programm għax it-trainers kollha, ħanaq tal-ħalbarra, it-trainers kollha huma vera dedikati u jħobbu xogħolhom. Mhux ġast qegħdin hawnhekk biex jagħmlu l-klass tagħhom u jidħlu l-hemm klass isib familja minnhom. Napprezzaw ħafna. Monik, għal dawk in-nies li qed jaraw dan il-video u forsi huma wkoll qed iħossu l-bżonn li jinbidlu. Tajjeb, inti x'parir ħadha tiegħu u anke forsi nistgħu nies li jgħidu ma' In Your Better Life, nagħmel xi ħaġa oħra x'imkien ieħor, x'ħadd tgħidilhom lil dawn in-nies? Il-parir tiegħek naħseb jgħid iktar lil dan. Mela, bħala parir li nagħti jekk int persuna li taqta' qalbek tajjeb li l-ewwel ħaġa tipprova. Jekk ma tippruvax ma tafx jekk tistax tasal. So, x'għandek tagħmel, tiġi hawn, tiċċempel, tibbukja, tiġi għall-classes, titagħmel ħiltek. Prosit. Jekk inti s-soltu jiena titrenja sija fil-ġimgħa, prova mel satejn, dawk is-satejn jiġu riżultati. Tajjeb ħafna. Xi tgħidilhom forsi kienu mdorri dik is-sija training ma nafx darbtejn fil-ġimgħa, tlieta fil-ġimgħa, x'differenza ħassejt fil-każ tiegħek inti jekk ħassejtek xaħjar b'nofsija sessions u għalfejn? Għalija nofsija session hija tal-ġemm. Għal raġuni waħda, għandha tifla għadha toddler, ħin m'għandix, qed imur dar insajjar, meta nsajjar, biex nitfalla xi kisma lil-raġel. U ovvjament ipprova tilħaq mal-ħajja, ġifieri jekk taħdem ġenitur, il-ħajja tiegħek ma ġabha maġla nofsija hija biżżejjed. U dik il-nofsija ta' kuljum inti qed taqta' anke ftit imparazzjoni twelad. Proset tassew, m'għandix iktar nistaqsik għax għallajk inti kettilna kollox. Monik, bħala waħda mill-winners tagħna, ħanippreżentalek daqsxejn. Dan iċ-ċekk tagħhom iżommu wkoll jekk jogħġbok għax jiżbilanċjani kbar minni wkoll. Mela, minn ġdid ħanejdlek prosit. Ħanoħodlok daqsxejn jibdek, ħanimxi lura xi fotografer ta' ċanfritni. Tajjeb, apparti minn hekk, Monik, nawguralek illi dawn l-ewwel sitt ġimgħat kienu l-ewwel sitt ġimgħat tal-vjaġġ ta' fejn li nixtieq li tasal. Jiġifieri kif kellimna miljun darba, l-ewwel sitt ġimgħat huma l-aktar importanti fis-sens li they get you going. Però mbagħad dik importanti ħafna għax inkella r-riżultati ħajġibdew sejrin in reverse. Dik importanti. Proset mill-ġdid, Monik. Proset tassew.